Wayne Caruana, 34 sena nżamm taħt arrest wara li l-ħadd filgħodu tressaq il-qorti akkużat li lejliet l-ewwel tas-sena għamel hold-up barma li taqtaw bil-ponta f'ħanut fiż-Żejtun. U qed ikun akkużat li seraq €350 mill-cash register tal-convenience shop fi triq Isqof Emanuel Gallia li żamm bil-forza 4 persuni li kellu arma bil-ponta u li hu reċidiv. Kif juru l-filmati esklusivi ta' CCTV li kiseb One News, kien għal-ħabta ta' 8:09 ta' sibt fil-għaxija li raġel allegatament Caruana daħal fil-convenience shop mammat u armat b'sikkina tal-kċina fejn għeddet waħda miż-żewġ kaxxiera tal-ħanut biex tagħtih il-flus li kellha. Dak il-ħin fil-ħanut kien hemm żewġ persuni oħra fosthom anzjana iżda ħadd ma weġġa'. Il-filmati juru kif minkejja il-kaxxiera reżistietu, l-akkużat irnexxielu jaħrab minn fuq il-post ftit tal-ħin wara li ġabar €350 mill-cash register. Il-kaxxiera ċemplu l-pulizija u sakemm kienu fuq il-post jagħmlu r-rapport, l-akkużat daħal fil-ħanut biex isaqsi jekk kienux miftuħin. Kien hawnhekk li l-kaxxiera li sfat medda għarfitu u saf arrestat mill-pulizija dak il-ħin. Sorsi qrib One News għalulna li r-raġel daħal fl-istess ħanut xi ħin qabel il-hold-up fejn qal lill-kaxxiera li kien ġej għalihom. L-istess sorsi kkonfermaw li l-akkużat ma seraqx il-flus kollha li kien hemm fil-kexxun tal-cash register. Il-Maġistrant Donatella Frendo Dimek ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta maġisterjali. Fil-qorti fl-ewwel jum tas-sena, Caruana wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrih, iżda nżamm taħt arrest wara li d-difiża ma talbitx għall-ħelsien mill-arrest. Dan biex ikunu protetti x-xhieda. Fl-awla tal-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo l-akkużat talab li l-prosekutur ma jafsux u jgħid li se joqgħod bil-għaqal.